Il-katakezi tagħna llum eżisti se nkomplu nirriflettu dwar il-kelma tal-Beata u Papa Giovanni Paolo II lej fil-litra apostolika li kien ħareġ fis-sena 2001 li ġib l-isem fil-bidu tal-millenju ġdid. U hemmhekk sejrin naraw il-paragrafu 51 illum fejn jitkellem dwar l-isfidi tal-lum kif konna qegħdin nagħmlu. Dan l-aħħar f'daw il-katekeżijiet bħala mezz ta' tiġdid tal-Knisja fi żminietna se naqraw dak li jgħidilna l-Papa Giovanni Paolo II imbagħad nirriflettu ftit fuq. Mela, Giovanni Paolo II jikteb hekk. U kif nistgħu nibqgħu indifferenti quddiem il-kriżi ekoloġika li qed twassal wisad kbar tad-dinja tagħna biex isiru edewwa għal bniedem u mhux tajbin biex jgħix fihom. Jew quddiem il-problemi tal-paċi li ħafna drabi jiġu medda mill-waħx ta' gwerer katastrofiċi. Jew quddiem id-disprezz tad drittijiet fundamentali ta' numru kbir ta' bnedmin l-aktar tfal. Blat huma l-emerġenzi li kull qalb nisranija jeħtieġ li tkun sensittiva għalihom. Impenn speċjali huwa dak meħtieġ f'dak li għandu x'jaqsam ma' xi aspetti tal-messaġġ radikali tal-Vanġelu. Li ta' spiss huma mifhumin anqas tajjeb hekk li jtelfu l-popolarità tal-preżenza tal-Knisja, li minkejja dan jeħtieġ li tkun parti mill-missjoni ta' karità tal-Knisja. Qiegħed nifhem ngħid dmir li wieħed jimpenja ruħu biex jirrispetta l-ħajja ta' kull bniedem, mill-konċepiment sal-mowt naturali tiegħu. Hekk ukoll dan il-qadi tagħna tal-bnedmin twassalna biex nisħu fi żmien u barra minn żmienu li dawk li jużaw l-aħħar avvanzi tax-xjenza l-aktar fil-qasam tal-bioteknoloġija qatt m'għandhom warbu l-obbligi etiċi fundamentali billi jirrikorru għas-solidarjetà bla sisien sodi li fl-aħħar mill-aħħar twassal għad-diskriminazzjoni bejn ħajja oħra fil-waqt li tagħti l-ġenb lid-dinjità li biha umoni kull bniedem. Sabiex ix-xhieda nisranija tkun effettiva, l-aktar f'dawn l-oqsma hekk delikati u kontroversjali, huwa importanti li jsiru sforzi speċjali biex jiġu mfissra r-raġunijiet tal-pożizzjoni tal-Knisja. Fil-waqt li wieħed jisħaq li mhijiex kwistjoni li jkun irid jimponi xi fehma bbażata fuq il-fidi, imma li wieħed ifisser u jiddefendi l-valuri li għandhom iruqhom fl-istess natura tal-persuna tal-bniedem. B'dan il-mod il-karità tkun qed taqdi lill-kultura, lill-politika, lill-familja, hekk li jiġu rispettati kullimkien il-prinċipji fundamentali li fuqhom jiddependi l-ġejjieni tal-bniedem u taċ-ċiviltà. Ma nixxi ngħidu, dan kollu għandu jsir b'mod kollu kemm hu nisrani. Il-lajċi jeħtieġ li fuq kollox ikunu preżenti f'dawn it-taqsimiet li fihom isseħħ is-sejħa tagħhom tal-lajċi mingħajr qatt ma jċedu għat-tentazzjoni li jbiddlu komunitajiet insara f'xejn aktar minn aġenziji soċjali. B'mod speċjali relazzjoni tal-Knisja mas-soċjetà ċivili jeħtieġ tirrispetta l-awtonomija ta' din l-aħħar u t-taqsimiet tal-kompetenza tagħha skont it-tagħlim tad-dottrina soċjali tal-Knisja. Magħrufin sewwa huma l-isforz li għamlet l-awtorità tal-Knisja mod speċjali fis-seklu 20 biex tfisser ir-realtajiet soċjali fid-dawl tal-Evanġelju u biex toffri b'mod sistematiku f'waqtu l-kontribut tagħha għall kwistjoni soċjali li issa laħqet isim globali. L-aspett etiku soċjali tal-kwistjoni huma elementi essenzjali tax-xhieda nisranija. Jeħtieġ nieqfu lit-tentazzjoni li nipproponu spiritwalità privatizzata u individwalistika li ma taqbilx ma dak li titlob minna l-imħabba biex ma nsemmux l-implikazzjonijiet tal-inkarnazzjoni u fl-aħħar analiżi tat-tensjoni eskatoloġika tal-Kristjaneżmu. Waqt li dik it-tensjoni ġenna narfu l-karattru relattiv tal-istorja, dan bl-ebda mod ma jfisser li għandna nibqgħu il-bogħod milli nibnu l-istorja. Hawn it-tagħlim tal-Konċilju Vatikan it-Tieni huwa f'waqtu aktar minn qatt qabel. Il-messaġġ nisrani
mhux tal-li ma jbejtx il-bniedem milli jibnu d-dinja u lanqas ma ġġielhom jitraskuraw il-ġied tal-bniedem l-oħra, iżda jorbothom bid-dbir li jagħmluh. F'dawn iż-żewġ paragrafi 51 u 52 SSTA, il-Papa Ġwanni Pawlu II qiegħed biex ngħidu hekk dak kollu illi semmejna qabel il-kontemplazzjoni tal-wiċċ ta' Ġesu, niddependu fuq il-grazzja t'Alla, il-bżonn li nibnu fuq il-kelma t'Alla bħala nsara, u mbagħad rajna anke l-bżonn li nevanġelizzaw noħorġu barra mill-Knisja u nxandru l-kelma t'Alla lil kull bniedem. Il-Papa qiegħed jikkontestualizzah, ġifieri poġġih f'kuntest issa. U l-kuntest huwa l-isfidi tal-lum il-ġurnata. Issa anka dan huwa t-titlu tal-paragrafu, l-isfidi tal-lum. Fija nfisha din hija ħafna importanti. Aħna SSTA, il-messaġġ tal-Vanġelu irridu noqogħdu ħafna attenti li irridu nagħmluh relevanti għas-sitwazzjoni tal-bniedem tal-lum. Ħanati eżempju banali, però biex nifhmu. Jekk jiena nibda nitkellem dwar kif tieħu ħsieb lilek innifsek meta jkun ġej il-maltemp, allura l-bżonn ta' umbrella, l-bżonn tal-boots, il-bżonn li ma tgħaddix minn ċerti toroq. Wara li jkun għadda l-maltemp, insomma, naħseb dak li jkun jitħaq bija u jgħid isma' dan qed jgħix f'dinja. Xi kultant ċerti nies għandhom dan il-feeling dwarna bħala Knisja li jħossuna dak li nitkellmu dwaru u akwa passata. Mhuwiex dak li huma għaddejjin minnu, mhux dak il-maltemp tal-lum, il-maltemp tax-xita, bħossu li għaddejjin minn maltemp ieħor. Għaddejjin minn sitwazzjoni oħrajn, waqt li aħna nistgħu nitkellmu fuq sitwazzjonijiet illi għan-nies mhumiex rilevanti. U allura il-Papa qed jgħidilna isma' il-Vanġelu, il-predikazzjoni tagħna, l-għixin tagħna ta' Ġesu Kristu, il-messaġġ ta' Ġesu, il-persuna ta' Ġesu, irridu nwasluha għaċ-ċirkustanzi tal-lum. U l-Papa jisemmi ftit minn dawn iċ-ċirkustanzi, ċertament jisemmi il-kriżi ekoloġika, jisemmi il-gwerer, in-nuqqas ta' paċi, u d-disprezz ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Qed isemmi 3 aspetti li fihom aħna daw irridu nxandru l-Vanġelu. U tajjeb nagħtu ftit kasom dawn it-3. L-ewwel waħda hija qed jgħidilna il-kriżi ekoloġika. Aħna bħala nsara. Aħna konxi biżejjed illi l-ambjent naturali qed ngħidu l-ħolqien, minħabba deċiżjonijiet li ħadna aħna l-bnedmin stess, minħabba stili ta' ħajja tagħna l-bnedmin stess, l-ambjent qed inkisruh u f'ċerti ambjenti m'għadux aktar possibbli li ngħixu komdi mal-ambjent. Ninnutaw illi is-soċjetà ċivili, nies li ma jemnux anke li mhux insara, huma ħafna konxi tal-ambjent u jħolqu skemi u riċiklaġġ u naraw li jkollna l-ambjent nadif u tajjeb. Però aħna bħala nsara għandna din l-awareness, il-Knisja pereżempju f'Malta għandha l-Kummissjoni tal-Ambjent. Imma din ifisser illi l-ixxu tal-ambjent aħna nitfawha fuq 4 min nies li qed jgħinu l-Knisja f'dil kummissjoni u l-bqija tagħna saċerdoti, nisfijiet, kappillani, reliġjużi, skejjel tal-Knisja. X'qegħdin nagħmlu? Ma rridx ngħid li ma qed isir xejn għax inkun qed nikdeb u niżbalja, għax fil-fatti għandna l-isfijiet tagħna tkellmu, skejjel tal-Knisja naf li jorganizzaw affarijiet, anke hemm parroċċi li jorganizzaw affarijiet fuq l-affarijiet ġifieri qed isir. Però xi kultant il-feeling ġenerali jkun li isna dan li tilquh fuq 4 min nies, imma fl-awareness tagħna bħala nsara llum li jiena nibża mill-ambjent hija parti milli nkun nisrani. Huwa dmir nisrani tiegħi. U allura nkwa materja ta' eżami ta' kuxjenza u ta' qrar. Jekk jiena ma nuħsib l-ambjent jew nitsu jew nitraskurah. Iġi aħna quddiem kriżi ambjentali aħna nibdu nxandru anke l-Vanġelu. Il-Vanġelu li hu favur il-ħolqien kollu. Aħna narawh bħala rigal mingħand Alla, aħna għaddejja ta' Alla fli nieħdu ħsieb l-ambjent, il-ħolqien id-dinja li mhijiex proprjetà tagħna li ma nistgħux nagħmlu biha li rridu. Il-Papa jitkellem anke mill-ixxu tal-gwerer u nuqqas ta' paċi. X'inhu s-sem tagħna eżistieji forsi nidu aħna il-paċi fejn il-gwerer jiena mid-dar tiegħi x'nista' nagħmel. U vera għalkemm nistgħu nagħmlu ħaġa kbira li nitolbu kif anke
u rina l-Papa Franġisku meta dal-aħħar kienna kwistjonijiet tal-gwerer bħal tas-Sirja il-Papa ġabar tant nies f'Pjazza San Pietru u tant nies fid-djar u fil-knejjes jitolbu u rajna l-effett anke ta' dan it-talb. Fil-fatti, fl-istorja, ġifieri nistgħu nagħmlu xi ħaġa. Però anke fuq il-gwerer li huma iżgħar ħanejdu hekk fil-ħajja ta' kuljum, aħna strumenti ta' paċi jew le, jew strumenti ta' firda. Fuq il-post tax-xogħol inti strument ta' paċi jew inti tseksek fuq l-oħrajn, jew inti tiġġagbina, jew inti tagħmel bsaten fir-roti, basta tmur il-qudies il-ħadd, basta tmur prayer meeting, basta jitfaqda reliġjuża, basta forsi tqarben ukoll, jew titla' taqra l-Knisja. Imma mbagħad minti strument ta' paċi. Ġifieri anke dawn. Il-Papa jidilna bat id-drittijiet fundamentali ta' numru tant kbir iktar tfal li qegħdin jiġu kalpestati, injorati. Ġifieri aħna din iridu wkoll narawha. Fid-dinja kollha splużjoni kollha favur l-abort. Id-dritt ta' tfal li jgħixu qed noħdulhom għax iridu noqtluhom. Għaliex hemm persuna umana hemmhekk. Mhux massa ta' ċelloli kif jgħidu xi wħud. Hemm persuna umana fi ġbija ta' Alla li aħna bl-abort noqtlu. Qudiem dawn l-affarijiet eżisti. Ma mhux biss dan id-dritt, imma li mhu dritt xejn, l-abort mhux dritt huwa qtil, full stop. Però id-dritti tan-nies eżisti id-dritt tax-xogħol pereżempju. Id-dritt tax-xogħol li anke ħabba l-kriżi ekonomika, ħabba l-għażliet ekonomiċi li għamilna fid-dinja, qegħdin nibagħtu tant persuni llum il-ġurnata. Anke żgħażagħ fl-Ewropa li għandna numru ta' qatt allarmanti ta' żgħażagħ li jġib ħafna vizzi meta żgħażagħ ma jaħdmux. Mbagħad jintelqu għal vizzi eżisti, mbagħad jiżdiedu affarijiet kriminali, eċetera. Il-Papa qed jgħidilna isma' għandna bżonn li nimpenjaw ruħna bħala bnedmin f'dawn l-oqsma. Isemmi anke ir-realtà tal-bioteknoloġija xi tfisser? It-teknoloġija li tfiss li għandha x'taqsam mal-ħajja, teknoloġija, bioteknoloġija li għandha x'taqsam mal-ħajja. Allura fejn issues li jmissu bħal IVF, issues li jmissu mal-genetic screening, issues li jmissu mal-stem cell research, affarijiet li t-teknoloġija qed tgħinna biex ħanidu hekk neħtlu iktar fil-ħajja tal-bniedem. Issa li jkollna avvanz teknoloġiku li jgħin il-ħajja tal-bniedem aħjar, dak ċertament huwa tajjeb. Però mhux kull ma t-teknoloġija tista' tagħmel huwa moralment tajjeb. Mhux kull ma teknoloġikament huwa permissibbli huwa moralment permissibbli quddiem Alla. U anke aħna quddiem dawn l-affarijiet illi forsi tgħidli ma dana mhux ħobsa l snin fader jiena ma nifhimx dawn l-affarijiet. Vera. Mhux kulħadd jifhem, laqas jien ma nifhem kompletament fihom. Jiġifieri għandna bżonn nies speċjalizzati f'dawn l-oqsma, imma mbagħad niġu għall-punt ta' wara. Il-bżonn li aħna ma nistgħux bħala nsara noqogħdu lura mill-avvanz li tagħmel ix-xjenza anke f'dawn l-oqsma u nħallu l kulħadd miexi għal rieħu. Imma li aħna nkunu preżenti, mhux biex nimponu, però biex nagħtu d-dawl tal-fidi fuq dawn l-avvanzi wkoll. U fuq il-reperkussjonijiet. Ir-reperkussjonijiet li dawn l-avvanzi għandhom fuq il-ħajja tal-bniedem, fuq il-mentalità tal-bniedem kif iħares lejn il-ħajja. Ġifieri bħalissa aħna qed naraw pereżempju il-Belġium milli riesqa dejjem aktar qrib biex toffri l-awtenasja lit-tfal morda. Jiġifieri li noqtlu t-tfal morda, dak li tfisser. Illi meta l-ħajja ta' tfal li huma morda illi il-mar tagħhom ikun ta' ċerta anke dibatija, is-soluzzjoni li qegħdin nofru hija li noqtluhom. Għax l-awtenasja nistgħu noqogħdu ngħidula b'ħafna kliem ħelu, kliem sabiħ, mewta b'dinjità, jew daw il-kliem biex intaffu il-gravità ta' dak li qed jiġri. Ma dak huwa qtil, m'hemmx kelma differenti, qtil. Aħna l-Knisja qed tħeġġiġna sissiej li aħna ma nistgħux noqogħdu lura milli nkunu preżenti f'dawn l-affarijiet. Ara xi jfisser? Ifisser mod speċjali kif qalna Ġwanni Pawluttini, il-lajċi, l-insara lajċi. U hekk importanti da qed Ġwanni Pawluttini. L-insara lajċi eżistijie li huma l-maġġoranza ta' dawk li ffurmaw fil-Knisja, is-saċerdoti, il-patrijiet u s-sorijiet huma s-servizz tal-lajċi. Aħna din is-servizz tagħkom eżistijie. Mhux intom għas-servizz tagħna, aħna għas-servizz tagħkom. Il-vokazzjoni tal-lajk
nisrani mhijiex ta' saċerdot, ta' patriju, ta' soru. Importanti li nifmu li is-saċerdot, il-patriju u s-soru, allura ir-reliġjużi u l-lajċi għandhom 3 vokazzjonijiet differenti u dawn ma rridux inħawduhom f'lejnietom. Is-saċerdot is-sejħa tiegħu hija li jkun il-mexxej tal-komunità u li jaqdi l-komunità bix-xandir tal-kelma tal-Alla u bis-sagramenti. Ir-reliġjużi, il-patrijiet u s-sorijiet, il-vokazzjoni speċifika tagħhom hija illi juruna l-istil ta' ħajja li kien jgħix Ġesu. Fqir, mhux miżżewweġ, jingħata ħajtu għall-oħrajn u ubidjenti għall-missier. U jifakruna fil-ħajja ta' wara l-mewt. Dik hija s-sejħa tar-reliġjużi. Il-lajċi, is-sejħa tagħhom huma li jkunu ħmira, melħ tal-art, dawl tad-dinja, li jkunu fil-qalba tar-realtajiet kollha tad-dinja u hemmhekk iġibu d-dawl tal-Vanġelu ta' Ġesu. Allura x'qegħdin nifhmu ngħidu eżistijej? Qegħdin nifhmu ngħidu illi ir-rol tal-lajċi huwa li jkunu fix-xena politika biex bil-valuri tal-Vanġelu mhux jimponu l-fidi fil-qasam politiku, imma jdawlu x-xena politika bid-daw tal-fidi, bid-daw tal-Vanġelu. Il-lajċi intom imsejħin illi tkunu fil-qasam ekonomiku. Mhux biex timponu l-fidi nisranija fuq l-ekonomija, le, imma biex iddawlu l-ekonomija bil-valuri tal-fidi nisranija. Il-lajċi imsejħin li tkunu fil-qasam ambientali, fil-qasam ekoloġiku. Nerġa' ngħid, mhux biex nimponu l-fidi tagħna hemmhekk, imma biex indawlu r-realtà tal-ambjent u tal-ekoloġija fid-daw tal-fidi nisranija. Aħna jeħtieġ eżisti fir-realtajiet soċjali kollha ninsara lajċi li jkunu preżenti. Jista' jkun li aħna ngħaddu mit-tentazzjoni li Giovanni Paolucci jgħid la spiritwalità individwalista privatizzata, illi aħna, ma speċjali l-lajċi, tirtiraw mix-xena politika, mix-xena ekonomika, mix-xena ambientali, tirtiraw lura. U l-fidi iżommuha sas-sakristija, iżommuha sal-knisja, iżommuha sat-talb, però meta jiġi dan l-involviment, il-fidi nwarbuha u ngħidu isma'. In-nies di ma rridux aktar dawn il-valuri, ma rridux aktar il-valuri ta' żwieġ li jibqa' dejjem, żwieġ bejn raġel u mara. Allura fil-qasam politiku ma nibqgħux nitkellmu fuq dawn il-valuri, imma nagħtu n-nies dak li jridu. Il-lajċi ma jistgħux jagħmlu hekk. Inti xut ta' Ġesu jekk int nisrani anke f'dak il-qasam. Ċertament, daw tajt eżempju, hemm ħafna affarijiet oħrajn biex nitkellmu dwarhom. Ċertament mhijiex faċli illi tkun lajk nisrani f'daw l-oqsma pubbliċi, ħafna drabi dan ifisser li inti terfa' s-salib. Ħafna drabi ifisser li inti trid terfa' s-salib, li inti tbati, li inti tiġi ippersegwitat. Iva sistijaj, ma daku, diki l-evangelizzazzjoni f'dawn l-oqsma partikolari. Jiena nħoss eżisti li fil-Knisja tagħna f'Malta, ġoċesijiet tagħna Malta u Għawdex. Dina kif nara jien nista' nkun żbaljat. Jiena nħoss li l-ispiritualità tal-lajċi kif qed nispjegha, jiena naħseb illi mhijiex f'posta. Diversi lajċi daħlu f'realtajiet taqdiet, movimenti, kibru spiritualment huma, iltaqgħu man muli Ġesu, saru meħtla tal-Bibja u tal-Vanġelu. Però flok daħlu f'daw l-oqsma biex ikunu dawl u jerfu s-salib hemm, xi kultant jagħmlu dak li suppost qed nagħmlu aħna saċerdoti, biex għandu l-kelma talla, pereżempju. Mhux għax lajk m'għandux ix għandu l-kelma talla ta' xejn minn dan. Però dak li hu speċifikament tal-lajċi, l-inseriment li jkunu fil-qalba tad-dinja, fir-realtajiet kollha umani. Wieħed minnhom li jiġini, pereżempju, huwa d-divertiment. Kemm hemm bżonn li jqumu lajċi insara li kapaċi joffru divertiment sabiħ għaż-żgħażagħ tagħna li huwa ħieles mid-droga, mill-alkohol, minn daw il-Gentlemen's Club,
fejn għandna l-isfruttazzjoni imħallsa tan-nisa, li ħieles minn dawn l-ambjenti. Dak ukoll huwa r-rol tal-lajkat. Il-Knisja fid-dimensjoni lajka tagħha illi qed tidħol fid-dinja tar-rikreazzjoni u tevanġelizza. Ma ħafna drabi jeżisti inħoss illi numru kbir tal-lajkat tagħna f'Malta, ta' ħutna lajċi, nsara lajċi, irtiraw mix-xena soċjali. Irtiraw mix-xena politika, x-xena ekonomika, x-xena rikreattiva u daw l-oqsma ġew mħollija kollha f'nies illi mhumiex insara, jew ma insara tal-isem. Mhux biex nikkritikaw il-xi ħadd, jew biex inkissru l-xi ħadd, jew biex noħolqu xi avversità lejn xi ħadd, jew biex nimponu l-fidi tagħna, le, ma biex indawlu daw ir-realtajiet mhux bina ma bi Kristu. Jekk aħna konvinti. U nix nagħmel appell eżisti. L-insara lajċi kollha, ma speċjali anke dawk illi ta' ċertu background akademiku li jistgħu joffru kontribuzzjoni b'kitbiet tagħhom fid-dialogi, f'diskussjonijiet, ma nibżawx nagħmlu dan. Mhux biex noħorġu rebbieħa, mhix ixxu aħna Ġesu qatt ma batna nikkonvinċu l-ħadd. Ġesu batna nkunu xhieda. Aħna mhix kwistjoni li nikkonvinċu ma li nkunu xhieda, insejħin li nkunu xhieda. Xhieda f'daw l-oqsma. Mhux xhieda biss fil-Knisja, fil-prayer meeting tiegħi, fil-grupp tiegħi, fil-mixja li qed nagħmel jien, imma xhieda pubblika tal-mulej Ġesu fuq isma differenti. U din eżistijaj, Giovanni Paoluttini kien ħafna ċar fuq dan ir-rol tal-lajċi f'daw l-affarijiet. Fil-fatt jidinna noqogħdu attenti li aħna mhux biss irridu noqogħdu inħarsu lejn l-istorja, aħna rridu nibnu l-istorja fi żminijietna. U din hija l-sfida li għandna f'daw l-oqsma illi nevanġelizzaw f'daw l-oqsma. Mhux biss inħarsu lejn l-istorja x'qed jiġri madwarna, imma li nibnu l-istorja, li jridu nkunu protagonisti, li jridu nagħtu l-kontribut tagħna biex inkomplu nibnu soċjetà bi-sfidi kbar. Ċertament bi-sfidi kbar. Bli narfu li aħna vuċi waħda bħala nsara qalb ħafna ilħna oħra. Pjuttost ma ngħidx li l-vuċi tagħna hija l-iktar waħda maħnuqa mill-oħra. Però jiena naħseb li anke fil-verità anke f'Malta għad għandna ħafna spazju aħna fejn nitkellmu. Għad għandna ħafna spazju fejn nitkellmu, ġifieri jekk qalu kelma l-isfijiet fil-medja tkun rapportata. Ġifieri għad għandna spazju. Issa jekk tiġix rapportata tajba, jew manipulata, jew mqaqsa hija kwistjoni oħra. Imma maħniex ngħixu f'sitwazzjoni fejn meta l-Knisja pereżempju titkellem hija injorata, tgħid injorata, mhijiex hekk. Mhijiex hekk, is-soċjetà tagħna mhijiex hekk bħal huma soċjetajiet oħrajn, ma speċjal f'Ewropa ta' fuq, illi l-Knisja l-insaru huma injorati u persegwitati. Aħna le. F'Malta tagħna l-possibilità li il-vuċi tagħna bħala nsara tinstema'. Hijiex kalkulata jew le hija kwistjoni oħra. Nimxux fuqha jew le hija kwistjoni oħra. Però aħna min-naħa tagħna dan li għandna nfittxu. Illi nkunu xhieda, issekketu x'kasna jew le, jisimgħu jew le kwistjoni oħra. Aħna l-fedeltà hija lejn Alla li bagħatna biex indawlu d-dinja bir-realtà tal-mulej Ġesu f'kollox. U għalhekk nixtieq nagħmel kuraġġ, nagħtu sapport anke bħala saċerdoti. L-ħutna nsara lajċi li qegħdin jieħtlu f'dawn ir-realtajiet li qed insemmu biex hemmhekk ikunu xhieda ta' Ġesu. Nagħmlu kuraġġ bit-talb, nagħmlu kuraġġ anke bil-kuntatt personali meta nafu nies impenjati hekk isma' proset taqtax qalbek. Naf li jibsa u nammirak li tibqa' hemmhekk. No, ġifieri għandna bżonn aħna bnedmin u bħala komunità nisranija rridu ninkoraġġixxu ħafna li xulxin. Jalla eżisti riflessjoni tagħna llum iġġelna nirriflettu l-kol kemm aħna mu speċjali lajċi li huma impenjati ma jibqgħux impenjati biss fl-qdiet u movimenti b'mod spiritwali, imma ikunu impenjati jimpenjaw l-anfushom fir-realtajiet soċjali kollha f'pajjiżna biex hemmhekk inkunu xhieda tal-mulej Ġesu. Xi drabi aħna jridu mal-Knisja tkellmet u ħafna drabi dik tfisser l-isfijiet tkellmu. Però mhux dik il-mentalità jrid ikollna eżisti. Jekk inti lajk u tkellimt fuq valur fuq ix-xogħol, il-Knisja tkellmet għax int parti mill-Knisja. Is-slogan il-Knisja aħna huwa dejjem
Meta ngħidu ma' Knisja tkellmet, inti qed tgħid ġifieri jien tkellimt, mhux nitfawha fuq l-isfijiet, imma l-isfijiet tkellmu, l-isfijiet qalu, ċertament l-isfijiet huma r-rajja tagħna. Għandhom dmiru obbligu li jitkellmu u aħna għandna dmiru obbligu li nisimgħu xejduna u nimxi fuq il-posti tagħhom. Però l-attitudni tagħna Knisja tkellmitx, il-Knisja sħiħa mhux l-isfijiet u l-qasisin biss. Jekk inti lajk tkellimt fuq il-post tax-xogħol tiegħek, tkellimt fuq il-qasam politiku tiegħek, tkellimt fil-qasam ekonomiku tiegħek, fil-qasam ambjentali, fil-qasam tas-saħħa fejn taħdem int, tkellimt. Jiġifieri importanti ħafna li tkollna dan is-sens fih ta' Knisja bħala komunjoni. Il-peace huwa fuqna l-koll biex aħna nxandru dil-imħabba ta' Ġesu, il-preżenza tiegħu, il-valuri tiegħu, il-Vanġelu tiegħu fl-oqsma kollha fi żminijietna. Dan ċertament biex nagħmluh irdu nkunu nies li esperjenzajna l-Ġesu u irdu nitolbu, irdu ninaqdu fl-imkien fit-talb, irdu nixbdu l-oħrajn ukoll biex mhux biss nkunu xhieda bil-kliem u bl-eżempju, immanka biex fl-laqda ta' bejnietna fl-imkien fit-talb toħroġ il-qawwa tal-Ispirtu Santu li jfejjaq u li jagħti d-dawl tant realtajiet tagħna llum.